Kina l-ħabta ta' tlieta ta' wara nofsinhar tal-ġimgħa meta f'ħażebbuċ il-komunità nġabret madwar il-pjazza, il-bnadar niżlu mid-dasta u l-Knisja mtliet saru ħomma biex tagħti l-aħħar tislima lil Bernice Kassar. Bernice, l-om ta' żewġ titfal ċkejknin li nqatlet kiesa ħubieret permezz ta' tliet tiri li ġew sparati lejha fiż-żona industrijali ta' Kordin f'Raħal Ġdid il-ġimgħa l-oħra. Brabta ma' dan il-każ ġie arrestat Rodrik Kassar, ir-raġel tal-vittma li palissa jinsab taħt arrest preventiv u jinsab mixli fil-qrati Maltin bil-qtil tagħha. Fil-Knisja spikka l-kulur viola li hija sinjal uturija ta' appoġġ għall-vittmi ta' violenza domestika u l-violenza għabbażi tal-ġeneru. Kien dun ġew Mizzi li jagħmel l-omelija waqt il-funeral ta' Bernice Kassar. Dun ġew irrefera għaliha bħala mara li kienet taf tħobb. Mara ta' ħafna kwalitajiet żbieħ. Li kemm ma' sħabha fuq ix-xogħol, kemm ma' ħbiba hawnhekk fil-parroċċa ta' ħażebbuċ kif ukoll mal-proxmu kollu tagħha li miegħu jekk qed jiltaqa' dejjem kienet ta' eżempji mill-isbaħ mill-aħwa ta' mara enerġetika, mara li tgħin, mara li tikkollabora u tfittex dejjem biss il-ġid u qatt id-dinju l-ħsar. Dun ġew Mizzi jagħmel referenza partikolari għall-vjolenza domestika. Ejjem inkomplu li tal iżjed kif il-koppja mod speċjali tħobb li tkun mibnija dejjem iżjed fuq ir-rispett sħiħ lejn xulxin. U qatt ma jagħtu lok għall-vjolenza domestika. Mallin temmet l-omelija saċerdot iddeskriva lil Bernice bħala rigal u rringrazzjata dak kollu li għamlet meta madwarha. Matul il-quddis kollha iddominaw is-silenzju u s-sens ta' ġabra. Kien biss fil-moment meta minn wara l-ambone bina ċkejken qal grazzi mama, meta fuż dawk preżenti instema' l-fin u ċabċib. Fit-tmiem il-quddisa Bernice Kassar inħarġet għall-aħħar darba mill-Knisja ta' ħażebbuċ f'xita t-traxxax. Daqs li kieku Malta bdiet tibki t-telfa ta' waħda minn ulieda.